dak li l-Bibja tajt li jien għandi, jien kapaċi dak li l-Bibja tajt li jien kapaċi, u jien dak kollu l-Bibja tajt li jien. Jiena les nitgħallem il-kelma qaddisa tiegħek mulej, inħalija titrasformani bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fis-sem Ġesu Kristu. Moħħi huwa allert, qalbi hija miftuħa biex nirċievi l-kelma tiegħek għall-glorja tiegħek missier fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Poġġi bil-qiegħda tisaħħwa. Il-mulej il-bieraħ poġġili kelma fl-ispirtu tiegħi li taqbel ukoll ftit mal-kelma li kellimtkom fuqha il-weekend li għadda. Ħamorru fi ktieb ta' Ġwanni kapitlu 1, morru fi ktieb ta' Ġwanni kapitlu 1. Kemm minnkom kontu hawnhekk waqt il-praise and worship? Waqt il-praise and worship kontu hawnhekk? Please tiġu start għal praise and worship. Tiġu start għal praise and worship. Fil-ħin tal-praise and worship, int li l-Alla qed tagħtih xi ħaġa. Fil-ħin tal-kelma, Alla qed jagħti xi ħaġa lilek. Brother, do you understand what I'm talking about? Capisci tutto? Għana Maltese. Wow. Kollox qed tifhimni bil-Malti ġifieri? Tajjeb ġbejn, bomba. Intu kol? Le? Kif ħad tifhimni? Spiċċawlu l-headphones. Toħpar il-headphones għal-raġel. Eża saħwa. Halleluja, għandhom bżonn xi headphones. Bl-Ingliż naħseb bl-Ingliż. English, right? English? English you want? What does that mean? Yes or no? Yes, no. What does that mean? Yes, okay, good. Ask and you shall receive. Amen? Amen. I know I'm joking with you. I know some of our brothers from Africa when they say, is that yes? I'm joking with you, but it's true, brother. When they do this. Or Indians. We have Indians here. Għawna kanna Indian illum. Indian iktar għinu ħawdu l-wires. Kuma ta' konti mulleta, l-India kon għajdulom xaħġa minnu li. Nik xtaħbat, yes, no, maybe xtaħbat. Ġilinu tajtu għom. Amen. Mela, where are you from, brother? Ghana. So Ghana, yes means, that's yes. So no is what? Maybe forsi minħabba li Presley qegħdin hemm taħt dawk. Forsi jagħmlu kollox bil-maqlub. L-Indja ma nafx, l-Indja. How are you doing, brother? You like this food? My Pakistani brothers I think are the same. Hello, my pastor. How are you doing? What? We love different nations. Don't worry. We're not. Hallelujah. We love you. Give them a wonderful hand of applause. Hallelujah. So, those of you who are traveling meta tivvjaġġaw f'daw il-pajjiżi, please italmu l-lingwa għax abli fisser no u not fisser yes. Hallelujah. Ġvanni kapitlu 1. Gloria lil mulej. Anyway, il-biraħ il-mulej poġġili messaġġ f'qalbi li verament berikni. U verament il-mulej jixtieq ibirek din il-Knisja. Mill-konferenza law jiena nħossni nbdilt, il-mara tiegħi nbidlet. Ħafna minnkom tagħtu l-istess xhieda li mbdiltu intom ukoll. U għadna ma waqafniex, ħankomplu nitbidlu niġu trasformati. Halleluja. Ġwanni kapitlu 1, vers 14. U l-verb sar bniedem u għammor fosna. U aħna sir rajna il-glorja tiegħu. Il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdini. Mimli full mimli grazzja
u verità. Mimli grazzja u verità. 16. Għax bil-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja fuq grazzja. Kemm minnkom tafu xi tfisser grazzja? Ġieli tajtkom xi definition ta' grazzja, ma llum ħaddikom iktar definitions. Il-mulej poġġieli kelma u rajt xi ħaġa li darba kelli ħiel tagħha ta' xi ftit snin ilu l-mulej kien tani daqsxejn hekk xaq. Imma dil-ġimgħa fetaħ li ħafna iktar bibien fl-ispirtu tiegħi. Il-kelma grazzja ovvjament tfisser li Alla għandu grazzja miegħek. Vera, hekk tfisser. Alla għandu grazzja miegħek. Ħasa żikom mistoqsija, ġieli kellkom grazzja ma' xi ħadd? Meta jkollok grazzja ma' xi ħadd? Għaliex inti tħoss grazzja lejn dik il-persuna. Għandna ħolaq xejn il-fiżiku fis-sens ma naqgħux fis-sesswalità kemm teżisti fil-xaġa li mulej krea. Imma fis-sens inti tisentaqa' persuna u tħoss għandi grazzja ma' dik il-persuna. Xi tfisser? X'inhi? Tħossok komdu, l-istess fema. Meta Alla wera grazzja, number one, l-iskrittura tgħidlek number one, Ġesu Kristu huwa l-grazzja t'Alla. Ġesu innifsu huwa l-grazzja t'Alla. Għalhekk aħna rajna l-grazzja. Ma tistax tara l-grazzja jekk ma tħares lejn Ġesu. Feġġet il-grazzja meta der Ġesu. Imma l-biċċa xogħol aħna, ovvjament li aħna dejjem qed nikbru għax inti ovvjament m'intix ħadd titgħallem kollox f'weekend għax tiġi l-fellowship River of Love. Il-grazzja apparti li tfisser u din ħobb ngħidha ħafna, ma llum ħanejt xi ħaġa oħra. Il-grazzja tfisser il-qawwa sopranaturali t'Alla li taħdem fik biex iġġelek tagħmel dak li fil-ġisem int m'intix kapaċi tagħmel. Dik hija bl-Ingliż tfisser is the supernatural power of God working in you, helping you accomplish that which by yourself you cannot do. Dik grace. Immissa enfasi ieħor ta' grazzja li forsi ma tantx tkellimna fuq hawn. Favur. Li inti issib favur. Li inti letteralment Alla tgħidlek niffansjak. Mhux niffansjak għax għandek imnieħrek pulit u jennaf għandek udnejk puliti. Dak aħna ngħidu bil-Malti hemm waħda niffansja jew hemm wieħed niffansjah. Imma ġifieri li Alla ħares lejk u sab grazzja lejk. Kellu grazzja lejk. Issa, meta Alla ħares lejk u ħa grazzja miegħek, mhux bħal aħna ngħidu għal darb'oħra, mhux bħal meta nieħu grazzja ma' bniedem fin-natural, imma meta Alla ħa grazzja miegħek, tfisser li lilek inti għax ħa grazzja miegħek ħabbek qabel ma milt xi ħaġa. Fejqek qabel ma milt xi ħaġa. Salvak qabel ma milt xi ħaġa. Għax ħa grazzja miegħek. Birkek għax ħa grazzja miegħek. Ħadħlu iktar fuqha. Morru fil-ktieb ta' Anzi ħansemmilkom xi wħud x'tagħmel il-grazzja għax il-messaġġ tal-lum huwa kif il-qawwa li titrasforma lil bniedem il-grazzja, il-qawwa ta' trasformazzjoni li fiha l-grazzja. Jiena u inti morru fi ktieb ta' Efesin kapitlu 2, morru hemm f'Efesin 2. Jiena u inti Alla ħares lejna u għalinna għandi grazzja miegħek. Meta jiena jkolli grazzja ma' xi ħadd, dan il-persuna raġel jew kux mara, inħossni tajjeb magħhom, ma tabli ma nkunx nafhom ħafna,
inħoss favur lejhom qabel ma nkunx nafhom ħafna. Imma xif, mhux il-kelma fan, imma x'għandi grazzja magħhom, isek mal-ewwel tiġà jidhru tajjeb f'għajnejk. Tiġà dehru tajjeb, tiġà jidhru tajjeb f'għajnejk. Għax għandek grazzja magħhom. Efesin kapitlu 2, skrittura li rajnija kemm il-darba, xut minnkom anka tafuha bl-amment, u għandkom tkunu tafuha bl-amment. Għaziz ħaħwa dan il-messaġġ huwa għalija u jalla jkun għalikom, tant huwa potenti, tant huwa qawwi li verament imbagħad tistrieħ fil-mulej. Isimgħuni aħwa. Ħanitkellem għal minu Kristjan. Sewwa se jekk inti llum m'intix Kristjan, ovvjament ħajkollok opportunità biex illum tagħmel deċiżjoni għal Kristu. Imma ħanitkellem għal dawk issa. Missa li fil-qudiem, jiġifieri inti issa għandek il-Kristu u inti ta' Kristu jagħmel fik. Jekk inti vera esperjenzajtu l-Kristu, jekk inti verament aċċettajtu l-Kristu bħala s-sejtu s-Salvator tiegħek, inti ma tista' tagħmel xejn min jeddek biex jkollu grazzja iktar lejk. Ħanerġa' ngħidha. Once li inti qed lil Ġesu ejja f'ħajti, ftakar żomma f'moħħok li inti once li issa int fi Kristu ma tistax iżżid li jkollu grazzja aktar miegħek. Għax issa tiddilja miegħek bħala ħben. Mhux bħala xi ħadd li qed tipprova takkwista l-grazzja tiegħu, imma qed topra bħala xi ħadd li esperjenza l-grazzja tiegħu. Qed tifhmu għadi? Hemm differenza kbira. Ħanajtikom moħħkom hawn eżiż aħwa intom li tippritkaw. Peress din il-Knisja ikonna bosta nies li jiġu ġodda għall-ewwel darba u nirringrazzjaw l-Alla għax dik hija barka kbira. Kull messaġġ tippritka tista' tippritka anke fuq il-basal. Fl-aħħar tal-messaġġ tagħti opportunità biex dak li huwa midneb jisalva u jiskopri l-grazzja. Imma għal dawk li skoprew issa l-grazzja, issa inti suppost li għandek l-ispirtu tal-grazzja mar fik, inti issa suppost taf x'għandek tagħmel. U issa dan tagħmlu b'rispons għal grazzja li rċivejt. So now, as a Christian, not as a sinner, as a child of God, now I respond to grace. Not I try to obtain grace, I only respond to grace. B'dak li jien nagħmel issa fi Kristu ma nistax inżid li Alla jkollu grazzja iktar miegħi tiġa kellu ruxmata li tant kellu jmut ibnu għalik. Ma tistax iżid fuq dik. Ma tistax iżid fuq dik il-grazzja. Efesin kapitlu 2 mela l-grazzja tfisser il-qawwa sopranaturali tal-Alla li taħdem fik biex inti tgħinek tagħmel u accomplish u jirnexxielek tagħmel dak li bil-saħħa tiegħek m'intix kapaċi tagħmel li dik hija l-grazzja żgur. Però wkoll il-grazzja tfisser it-tjubija tal-Alla. It-tjubija tal-Alla bl-Ingliż the goodness of God. Il-grazzja wkoll tfisser the kindness of God. Meta Alla wara grazzja lejk, he was kind. He was kind. Meta Kristu, meta Alla ħares lejna u lejk u qal għandi grazzja ma' dan il-poplu, iġifieri diġà fija nfisha tfisser li jiena ħankun kind, I'm gonna be kind to you. Ħankun ħanin. Però l-grazzja wkoll tfisser il-qawwa tal-Alla li issa l-qawwa tiegħi tibda taħdem fik. Mela hija il-qawwa sopranaturali tal-Alla, hija t-tjubija tal-Alla, il-ħnina tal-Alla. Efesin kapitlu 2, ħanibdew naqraw minn vers 1. Intom li kontu mejtin fid-nubietkom u ħtijietkom, x'konna? Għaw xaħat ma kienx mejjet u ma kienx midnepaw.
kollha kemtom. Għaw xi ħadd li huwa mejjed u midneb hawn. Għaw xi ħadd midneb hawn. Għaw xi ħadd kien midneb hawn. Bej kien u bejn int, suppostu ma' żewġ persuni differenti. Jekk kont, illum ħadd esperjenza l-grazzja l-ewwel darba. Jekk int, illum ħadd esperjenza l-grazzja tal-Alla l-ewwel darba. Ma jekk int, il-grazzja tal-Alla diġà qed taħdem fik. Ħanilkom xi ħaġa potenti. Mingħajr il-grazzja tal-Alla ma tistax tirrispondi lura l-Alla. Mingħajr il-grazzja tal-Alla ma tistax tirrispondi lura lejn Alla. Jiena nirrispondi lura lejn Alla bil-grazzja tiegħu stess taħdem fija. Mhux għax issa Gordon sar tajjeb. Anzi, tajjeb minix, addisiva. Ġesu qal m'hemm ħadd tajjeb, imma bosta qaddisin. Tinsiex li qaddis tfisser li inti bniedem rċevejt il-grazzja u ġejt maqtuħ għal Alla. Tajjeb biss wieħed, Alla. U Kristu huwa Alla. Imma qaddisa ħafna. Jiena inti qaddisin fi Kristu. Halleluja, għaw xi ħadd hawnhekk qed jgħid imma jiena qaddis kif mhix tajjeb allura. Dik lezzjoni oħra. Imma once it twilit minn ġdid, inti sarċivejt in-natura divina ta' Alla fik. Ħankomplu. Intom li kontu mejtin fid-nubietkom, uħtijietkom, li fihom darba mxejtu skont ix-xejra ta' din id-dinja, skont il-kap tas-saltna tal-ajru, tal-ispirtu tal-ispirti li bħalissa qiegħed jaħdem fost dawk li ma jisimawx. Smajta di ma jisimawx jgħidlek. Infatti, il-grazzja ma tistax taħdem fejn m'hemmx il-Vanġelu ta' Kristu tal-grazzja mxander. Il-grazzja tiġi permezz tax-xandir tal-Vanġelu. Ftakar Kristu der permezz, il-grazzja der tax der Kristu. Titixxandar il-Vanġelu sewwa sħiħ biex tidder il-grazzja. Illum ħajkun hawn fosta minnkom nismawkom ħajfiqu ma nagħwaw. Taf għaliex? Għax qed tamru fil-grazzja. Intom ġieli notajtu meta nies ifiqu hawn nsejħilhom jiena bil-kelma. Ħajt xi ħaġa li jara ma tmorrux toħduni ħażin. Laqqas insaqsihom hekk x'qed temmen jew le. Ma ngħidlek fi għandek fidi? Għaliex? Għax hemm il-grazzja ta' opera. Xi ħaġa potenti, issa ħankomplu naqrawha. Isimgħuha. Il-grazzja tissupera kollox. Aħna wkoll għexna darba marqa fil-passjonijiet ta' ġisimna. Konna, kulħadd jgħid konna. Konna namlu l-opri tar-rieda tal-ġisem u femitna. Konna! Aħna dak il-Kristjani l-qaddisin. Konna minna nfusna u il-korla. Konna ma m'għadniex. Bħal bqija tal-bnedmin. Imma Alla għani fil-ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna, ma sa naftit, x'hemm fil-grazzja? Hemm il-ħnina, hemm l-imħabba. Meta aħna konna mejta minħabba fidnu bietna, waqt li kont mejjed, kulħadd jgħidha waqt li kont mejjed, bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna, meta aħna konna mejtin minħabba fidnu bietna, il-grazzja tatna. This is, for me, ma nafx kux taqbdu kollox, ma anka jena biex nipritka, it's so big for me. Meta
ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu. Sena ftit, innu taw xi ħaġa. Moħħkom hawn, this is so powerful. Meta tajna l-ħajja ma' Kristu? Meta sinna tajbi? Meta teġ kemm somna? Dak fisser ma tkunx tajjeb? Dak fisser ma ssumx? Meta tajna grazzja meta morna knisja? Meta tajna grazzja meta aħna ġibna d-deċma u l-offerta? Għallu ma namlu iktar? Il-grazzja tajilna meta konna għadna mejdi. Il-grazzja deret u tana ħajja meta konna għadna mejtin u marqa fid-dnu bitna. Għala xie fisser passa, għallu xie t-tajt bi għadi. Moħkoma. Isimaw il-komplament. Il-grazzja hija l-qawwa sopranaturali talla li meta inti tirċivija titrasformak. Il-grazzja hija l-qawwa sopranaturali talla li meta inti tesperjenza titrasformak. Mela hija l-imħabba talla, hija t-tjubija talla, hija l-ħnina talla. Is the goodness of God, is the kindness of God, is the love of God, is the fil-grazzja. Ara ġejja vers 9, vers 8. Mela, fej wasalt jiena. Bil-grazzja intom salvi. Għajjimna miegħu għedna fis-smewit ma' Kristu Ġesu biex juri fis-żmien li ġejjin lana blaqis, u jrid juri lana blaqis tal-grazzja tiegħu. Bit-tieba li wara magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvati bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom. Imma b'don ta' Alla. Mhux bil-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu biex Ġesu biex namlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna namlu. Isma'ni xi ħaġa. Mela vers 9-8. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. Isma'w x'tagħmel. Tiftakru meta l-anġu tal-mulej der lil-Marija f'Luqa kapitlu 1. Tiftakru x'qalilha Marija. Mela xedna li tfisser il-grazzja li inti Alla għandu grazzja miegħek. Ħares lejk u jiffavorik. Imma x'għamilt inti? Xejn. Anzi, kont l-għadu tiegħu. Anzi, kont marraq fid-dnub. Anzi, kont middaj, kont ħallil, kont fil-ħmiġ, fil-żina. Hawnhekk għandna, per eżempju, qed niftakar f'ħija partikolari, qed hawnhekk. Għalli passer kieku, għallina taf kemm kont ħażin. Għallina kont naqli bil l-mara bl-amment. Għallin kont nisraq. Għallina taf kemm kont ħażin. Għallu meta smajt il-Vanġelu. Għal kif jista' jkun il-mulej iħobb lejli. Kif tista' mulej tħobbni jien? Isma' x'ġaralu dar raġel li ġara kollha kemm aħna. X'Romani kapitlu 2 vers 20 tgħid hekk ara. Rigwardu kol dak li qed nitkellem fuq illum. Li ġralu għada li meta sema bil-grazzja talla bidlitu u rrisponda lura billi jemmen. Il-grazzja talla meta inti tisma' l-grazzja talla, meta għalhekk ir-reliġjon tantija saċċa ir-reliġjon għax tagħmel hekk, għax tagħmel hekk, u għax trid tisma' l-ewwel 7 u d-9 tal-ewwel 9 xhur tal-ewwel 6 xhur, u għax trid tagħmel ruxmata talb, trid tagħmel ruxmata. It's not grazzja. Dik mhux grazzja, dik hija da'wa quddiem Alla. Għax Alla ma favorikx għax int konċi darba tajjeb, iffavorik għax u tajjeb.
Għax wera l-grazzja tiegħu miegħek. U xam isma' ġara. Mela Marija, issa Marija nafu li kienet mara tajba. Perfetta ma kienitx imma. Għax kieku perfetta kienet tkun Alla perfett biss, Alla biss perfett. Imma kienet mara tal-mulej. Meta dar l-anġlu, Alla Marija, inti sibt grazzja qudiem Alla. ċertu translations, għax tfisser eżattament li tfisser l-istess, bl-Ingliż jgħidu you have found favor. Sibt favur qudiem Alla. U x'kien ir-rispons ta' Marija? Jiena nemmen. Setet temmen qabel ma rċivit il-grazzja? Isma' x'ġara. Meta inti tisma' bil-grazzja tal-mulej u tirċivi l-grazzja, il-grazzja nnifisha tqanqal fik rispons ta' iva mulej. Ħalli ngħidilkom kemm vera hekk. Kemm minnkom qed iva l-mulej qabel ma smajtu bil-grazzja? ħadd. Jien ma naf il-ħadd qallu iva mulej ta' u inti għadek ma smajtx bil-grazzja tal-mulej. ħadd. Ma once li smajna bil-tjubija tal-mulej u l-mulej ħabna xorta waħda waqt li konna midembin u nafġu fid-dnub u fil-ħmiġ. Edna kif jista' l-mulej iħobb midneb bħali. U dik għajmet fija rispons ta' ħajsir minni skont kemtek. Halleluja. Gloria lil-mulej. U meta feġġet il-grazzja, għajja nieħdu l-Marija, għal darbohra Marija. Il-Bibja tgħidlek il-mulej wera lilu nnifsu u der ħafna nies u wassal il-kelma bl-anġlu tal-mulej. Il-Abram kallimna fuq il-ġimgħa l-oħra. Aħna naqraw f'Romani kapitlu 4 vers 17 naqraw li Alla jsejjaħ dak li mhux bħalli kieku u. Issa, jiena u inti ġejna minn background irrelevanti x'reliġjon għax l-istess demonju. Li aħna maħna xej, aħna dut, aħna ħmieġ, u veru, ekkonna. U peress li dejjem hekk smajna, għamilna eżattament dak li dejjem qalulna li aħna dut, ħmieġ u mbarat, u għamilna id-dut, il-ħmieġ u l-imbarat. Imma meta feġġet il-grazzja, omna. Xi ħaġa għamġa fejna. Xi ħaġa għamġa fejna. U għedt l-Alla mulej. Jiena rrid nimxi miegħek. Jiena rrid niskoprik. Jiena rrid nesperjenzak. Innotajtu intom meta l-mulej ġi għandek ma qatx jirrakkontalek fuq id-dnub tiegħek. Inta għamiltek, inta għamiltek, inta għamiltek, inta għamiltek. Innotajt li laqqas id-dilja mad-dnub tiegħek. Għaw xaħat il-mulej ġi għat jgħidlek id-dnubit kollha tgħidek. Jekk mortu ġa xi reliġjon fejn jiltaqgħu ġo kaxxa u toqgħod tgħid lil tieqa il-dnubit kollha li għamilt u inti tkun insejt li għad baqalek miljun oħra x'tirrekonta. Dak reliġjon. Dak ma jfissirx li Kristu aċċetta d-dnub tiegħek ta' ġifieri, ma jfissirx li saw le no problemu. Le, ifisser li l-grazzja tmur oltre qabes id-dnub, neħħa dnub minn nofs, għax tinsiex li permess tad-dem ta' Kristu llum il-ġurnata Alla mhux biss jattieħ id-dnub, Alla jwarbu d-dnub permess tad-dem ta' Kristu. U inti għal fik, għalhekk inti li kieku inti ma smajt il-Vanġelu tal-Grazzja, ma kon stajt temmen? Stajt kieku temmen inti li ma smajt fuq Ġesu Kristu? X'ħad temmen kieku? Mela għax smajt il-Vanġelu tal-Grazzja, l-istess grazzja ħadmet fik biex temmen. X'inhu huwa d-don, il-grazzja jew il-fidi? Dan huwa don tal-Alla. X'inhu l-grazzja? Don jew il-grazzja jew il-fidi jew il-grazzja? Id-don huwa l-fidi. Għax grazzja tiġajja b'xej. Il-grazzja tiġa b'xej, qed taqbdu xi ħaġa ħwa. Tiftakru meta Alla fl-anġlu tal-mulej der il-Marija u Alla inti sib grazzja quddiem Alla, dak il-moment stess din il-mara li ħadd ma kien jaf biha
F'daqqa waħda saret Sidna Ġesu Kristu u għalla int tkun ebni. Meta der l-Abram? Abram esperjenza l-grazzja tal-Alla. Kif? Meta Alla der l-Abram u għallu inti missier ta' ħafna ġnus. Il-Bibja tgħidilna li Abram esperjenza l-istess grazzja tiegħi u tiegħek. U l-Bibja tgħidlek u Abram meta sema b'dak l-news bil-grazzja, emmen. Seta' jemmen qabel? Mela fejn m'hemmx il-grazzja, m'hemmx il-fidi. L-Iskrittura tgħidha ċardik f'Galatin kapitlu 2-3 u f'Romani kapitlu 6. Fejn m'hemmx il-grazzja, ma tistax tkun hemm il-fidi. Il-grazzja biss tfetx, il-fidi biss tfetx fejn il-grazzja tal-mulej timxandra. Għax tqanqal fik l-Iskrittura tgħidlek fejn kotor id-dnub. X'katar iktar? What? This is not your usual type of thinking, okay? Fej kotor il-grub, mux fej kotor it-tjubija ta' fej katar id-dnub, kotrot ħafna iktar il-grazzja. Alla ma għax id-dilja mal-dnub tijak, meta ġi għandek, dak id-dilja ma' dnub tijak u tad-dinja kollha fuq is-salib. Il-moment li għallek jina mittalik għajjen fik fidi biex tirċivi il-grazzja tiegħu. Biex minnar il-grazzja tiegħu jina u inti ma nistax nirċievu. Għalhekk il-Bibja tgħidlek ħadd ma jista' jiftaħar. Hawnhekk jiena u inti kollha kemm aħna, orrajt kollha għandna sejħiet differenti, sewwa hemm anointings differenti ta' ministeri, imma fuq rigward ta' salvazzjoni, l-istess Kristu li salva lili u kif salva lili, salva l-istess lilek. Ma salvax wieħed minn aktar mill ieħor. Dak li kien kellu miljun dnub u dak li kellu biljun dnub, l-istess mewta Ġesu Kristu ħa. U l-grazzja tal-Alla li veġġet fuqna, għajmet fina ġuħu għaċ li dan l-Alla tan tajjeb miħaj irrid nesperjenzaħ, irridu fil-ħajja tiegħi. Halleluja! Kif nista' nerġa' nirreġetta dan grazzja kbira. Halleluja! Glorja lil Ġesu. Fil-ktieb fejn morru. Morru fil-ktieb ta' l-ewwel Korinti 15. Ftakar il-grazzja tfisser Alla għandu grazzja miegħek. Alla jiffavorixxik. Insibt favur quddiem Alla. Issa li kieku inti ħdimt għal dan il-favur, kieku ma favur xejn. Li kieku inti dal-favur kien jisħoqlok, kieku ma favur xejn. Kieku ħdimt għalija u rċevejta. Imma xuwa xi ħaġa li inti ma ħdimtx għaliha, għalhekk issa aħna bil-grazzja ħadd ma jista' jiftaħha. L-ewwel Korintin kapitlu 15 qed tirċievu xi ħaġa żgħażagħwa. Glorja lil mulej. L-ewwel Korintin. Jien dak li jien. Bil-grazzja tal-Alla jien dak li jien. U l-grazzja tiegħu fija ma seffiċ ma sfaċ fix-xejn. Għax tħabat ħafna aktar minnhom il-koll. Bil-grazzja tal-Alla int li int. Għalhekk ħadd ma jisqara li kieku mhux bil-grazzja tal-Alla, kieku jiena u inti nistgħu niftaħkru min għandu l-iktar fidi. Rigward fidi għas-salvazzjoni ma kienx ġaħaġa minnek di. Iġviri l-grazzja żgur mhux minnek. U laqqas il-fidi li inti salvajt biha ma hija minnek. Hija don ta' Alla. Qed tifhmu aħwa? Għax li kieku jiena u inti niftaħru quddiem Alla min għandu l-iktar fidi. Rigward, ara jiena salvat iktar għax jiena ammint iktar. Imma rigward għax il-grazzja tal-Alla feġġet fuqna, bil-grazzja tal-Alla aħna li anqlet fina il-fidi biex nemnu nirċivu. Morru fi ktib ta' Filippin, kapitlu 2. Filippin 2.
vers, hallelujah. Thank you, Jesus. Gloria lilek mulej. Fil-grazzja ta' Alla hemm il-ħajja. Hija l-grazzja ta' Alla li tagħtina l-grazzja li nindmu. Pawlu jgħid lil Timotju fl-ewwel Timotju kapitlu 4 minn se żball, fejn jgħid Timotju, itlob għal dawk li jiġu kontra tiegħek u joħduha kontra tiegħek biex permezz tal-grazzja tal-Alla jkollhom ikunu jistgħu jindmu. Taf li kieku jinaw inti minn grazzja assistaw nindmu. Ma sax nindmu minn grazzja tal-Alla. Għalhekk mill-bidu sa tmiem, isimgħuni, għalhekk inti meta aħna nevanġelizzaw issa titkellem mal-midneb, alright, il-midneb tajjeb li ġibu nselli huwa midneb u għandu bżonn salvatur. Importanti. Għal għaddiż daqsxejn differenti, ovvjament, għax issa inti ġa fil-grazzja. Imma għal midneb importanti li ma jmux jaħseb li huwa tajjeb u jista' joġob illa bl-opri tajbin tiegħu, ma jistax. Imma tajjeb li tfakru li huwa jgħid fid-dnub u jgħid fit-triq tal-infern u triq tad-dannazzjoni mingħajr Kristu. Imma intom li intom Kristjani issa, inti li għadek tibża mid-dnub fis-sens tibża mill-infern, ma xad ngħidlek għax ma nibżax ta' xorta nibża mill-infern, m'għandi l-ebda interess nmur hemm. Imma m'inhiex ħammur hemm għax jien llum mimli bil-grazzja tal-Alla. Ħabtu minn ħadd għalmenu ta' Kristu vera, għax il-qalb il-biss il-mulej jafa, imma xi ħaġa interessanti u di jisimgħuna sew. Kemm nipritkaw kontra l-offensa, aħna nqogħdu attenti mill-offens. Taf x'toqtol il-grazzja u tinnullifika l-grazzja? Il-gburija. Il-gburija tinnullifika l-grazzja. Ftakar l-iskrittura tgħidlek li Alla jirreżisti lill-gburi. Imma jagħti grazzja lillum li. Ma li jekk inti tkun gburi tista' jkollok il-grazzja tal-Alla? Ara inti gburi, grazzja mija. Għalhekk il-grazzja waħda mill-ewwel ħaġa li tagħmellek tgħidlek, jiena m'iniex tajjeb biex insalva. Ħansalvak. Il-gburija tagħmellek, jiena tgħix kemm jiena tajjeb, inżel. Qed tifhmu? Bil-kontra. Aħna bid-dinja bil-kontra. Għanna raw minnu l-iktar tajjeb. Competition minnu l-iktar tajjeb. Il-mulej, kif tisma' l-grazzja, tumiljak. Wow, il-mulej ħenna lija, u għara t-tieba u l-ħnina tiegħu u t-tjubija tiegħu, waqt li jinkun midneb. Il-moment li jiena di bil-grazzja tiegħu nara, ibni jiena salvata għax jiena tant jiena kont tajjeb, għax jiena ħi kondem insum u kondem il-knisja, għasit la' il-knisja. Inta dak fit-luf. Inta taħseb li Alla għażlek għax int kont tajjeb. Alleluja! Għalhekk issa meta aħna nitolbu u meta naraw nies jinħelsu, mhux għadna nsensihom kemm hu tajjeb, għax issa l-grazzja tal-Alla topera fuqu. Meta nies ifiqu, għalhekk issa l-grazzja tal-Alla hija fuqu. Għaw xi ħadd għandek uġieħ hawnhekk ara madarek kum se għandek ġenna stessa nħossa. Qed ngħidlek nħossa xi kultant inħossa fajt li ma jkunux tiegħi, jkun naf li xi ħadd ieħor. Min għandu dak l-uġieħ hawnhekk ara ma dar ma din-naħa. Min għandu l-uġieħ? Sister issa stess. Inti kol għandek l-uġieħ hawn? Mela ejja. Min iktar inti brada? Għaw xi ħadd għandu l-uġieħ hawn? Għandek uġieħ hawnhekk, halleluja, inti wkoll? Like mother, like daughter di? Halleluja, praise the Lord. Issa, ftakar, il-Bibja tgħidlek id-doni jaħdmu bil-grazzja. Ftakar dak huwa doni tal-grazzja. Għalhekk meta d-don tal-grazzja, kull don jopera bil-grazzja, fid-don ma tawx saqsi li bniedem xejn, jirċievi biss. Issa inti poġġi jdek fehem, poġġi jdek sister u inti wkoll. Issa f'isem Ġesu Kristu nikmandaw dawk l-ġieħ li hemm fuq darek f'dik in-naħa ta' darek bil-qawwa ta' Ġesu Kristu biex jitlaq issa stess u nikmanda dak il-muskolu u jiġi irrilisjat. Kull ġieħ jitlaq issa stess. Irċievi l-fejqan. Irċievi l-fejqan. Irċievi l-fejqan issa stess. Iċċekkja issa stess. L-ġieħ talaq. F'isem Ġesu Kristu.
Għaliex? Once li jina releasjajt il-kelma tal-fidi u l-kelma li jattopera bil-grazzja. F'dak l-almu li jorik, morinix just, how nice jorik. Hemm il-grazzja u kol ta' opera. Meta Alla jorik xi ħaġa, hemm il-grazzja ta' Alla topera għax Alla jrid isolvija dik il-problema jew xini jew barda jew sitwazzjoni. Qed tifhem? Meta Alla werik mal-viżjoni tiġi l-provviżjoni. Amen. Issa, iċċekkja sister. ċekkja waħda. Kif tħossok? Aħjar. Inti sister. Naqra aħjar? Ora, jisenna minuta. Inti. Mela, olli dejk inti stess. Fissem Ġesu Kristu. Nikmanda bidna il-muskolo jiġi rilisjat. Kun infejqa fissem Ġesu Kristu. Iċċekkja stess. Fissem ipoġġi dek erġa' sister fej. Grazie għakum li għaddis. Grazie brother. Thank you Lord. Nikmandaw dak loġieħ biex jitlaq fissem Ġesu Kristu. Itlaq issa stess. Inti u kol sister, issa ċekja. Infejqa. Loġieħ tala issa stess. Iċċekja. Iċċekja issa stess. Iċċekja. Ċekja la ġemba. Ċekja da xej. Għara dara referenza. Halleluja. Iċċekja. Tala. Fissem Ġesu Kristu, tala. Inti. Aħjar. Inti aħjar. Inti sister. Aħjar, kem aħjar? Kifi? Mela. Il-grazzja tal-mulej li hija wkoll il-awwal Bibja tajt. Yes. Qed topera fik. Għalhekk inti meta nitolbu xertu, meta jkun miraklu jisir instantanju, meta jkun fejqan jkun gradwali, pero xorta jieħu ħin inqas minn fejqan naturali. Sewwa, xi ħadd ieħor għandek uġieħ madwar rasek aw fuq naħa minnhom ta' rasek. Min għandu dik l-uġieħ? Xi ħadd qed tuġak rasek f'naħa minnhom biss. Min inti dik il-persuna? Oli dek li qed tuġak rasek. Għandek rasek tuġak. Inti brother tuġak rasek. Żgur? Ħbat rasek ma ximkien. Le? Ċekja waħda rasek. Mela poġġi dek fuq rasek, issa stess, ħassejta hawnhekk issa ġieħ jgħaddi hekk ara li mhux tiegħi naf li mhux tiegħi. Grazzi Ġesu, nikmandaw dak l-ġieħ minn fuq rasek fissem Ġesu Kristu biex jitlaq. Imma xi ħadd ieħor. Minnu dak il-persuna li għandu ġieħ f'rasu. Iċċekkja issa stess, ma brother. Ċekkja l-ġieħ, ara telaqx. Suppost telaq. Telaq, żgur. Għattajli l-verità, vera, telaq. Grazzi Ġesu, dan. Hallelujah, that was quick. Hallelujah. Xaħat ieħor għandu ġieħ ras, imma qed jistħijajt. Minnu dik il-persona? You see, I knew it. It was like kept coming. Fejni, brother, fejni. Eżatt fejn semmejdina. Poġġi rasek hemmhekk. Jon kalla ħabbat rasek mal-mala. Hallelujah. Mela poġġi waħda radek fuq rasek. Fissem Ġesu Kristu nikmandaw dak l-ġieħ jitlaq. Inkisruħ bil-qawwa tal-mulej. Fissem Ġesu Kristu Nazaret issa stess. In Jesus' name. Be now healed. Be healed. Ċekja issa stess. Kif inhu? Ċekja rasek. Għal-aħħar ċekja waħda f'xi xejkja f'għandek. Kifini, bro? Kifini? Aħjar? Lemma kompletament aħna rridu għan fejqa. Fissem Ġesu Kristu tkun kompletament fejqa. Ġaċek sa stess? In Jesus' name, grazzi mulej tal-qawwa tiegħek qed taħdem f'ħuna għal fejqan totali komplet fissem Kristu Ġesu. Amen. Xi ħadd għandu uġieħ hawnhekk fil-minkeb. Fil-minkeb. Għaw xi ħadd għandu uġieħ fil-minkeb? Minnu dak il-persuna? Xi ħadd tnejn deċiġin? Tajtu daqqa deċiġin? Hallelujah. Mela, umu waħda. Thank you, Lord. Iċċekkja żomm il-minkeb. Għazid nek xamlu, duru leċiġin, inti żomm tagħha u inti żomm tagħha. Let's make it fun as well. Hallelujah. Ikmandaw dak il-minkeb biex jifiq issa stess, u dak l-ġieħ jitlaq issa stess. Fissem Ġesu Kristu, dak il-miskolu jifiq issa stess.
Halleluja, kun infaxħar ismek Ġesu, minkeb kun infejja. Kull forma ta' artrita u ta' discomfort diklerja titlaq issa stess. Fisem Kristu, ċekja in Jesus name, ċekjaħħa. Aħjar, sister? Vera? Bis-serjetà? Kifi? Da bħala araħna. Mela għalli issa stess, halleluja, jitlaq issa stess fisem Kristu, ċekja issa stess. In Jesus name, ċekja sister. Aħjar? Tala, għax dak għada badax nizal mil-komma maħar. Halleluja. Halleluja. Ilek fuq xar. Memma l-lum daqsek ħadfiq. Fisem Kristu. L-mulej orijin mela ħadfiq. Amen. In Jesus name. Issa ismawni, dawk affarijiet żgħar. Dawk huma affarijiet żgħar. Halleluja. Fejn dak il-brother? Int, brother. You. Għandek idejk marbuta. Bil-qeda. Ejwa, bil-wifa. Bil-wifa. Il-mulej poġġi ħafna f'qalbi dil-ġimgħa. Halleluja. U l-mulej ħajamel trasformazzjoni totali fil-ħajja tiegħek. Inti m'għandekx konfidenza fik innifsek daqs kemm Alla għandu konfidenza fik. Imma l-mulej jgħidlek jiena nemmen fik u jiena tpoġġejt il-grazzja tiegħi fuqek. U inti tixtieq tkun, inti tixtieq tara aktar fil-ħajja tiegħek. Imma deħel fi staġun li ħatara ħafna iktar. U għaddejt minn staġun fejn kont frustrat, anka kont intimidat u żomm lura ħafna. Imma dak l-staġun spiċċa fi Ġesu Kristu. Da vera ħassajtu inti daw l-affarijiet? Vera? Vera ħassajtu daw l-affarijiet. Les li tidħol f'dal l-staġun ġdid? Bil-grazzja tal-mulej, tħalt. Alleluja. Thank you, Lord. Joseph. Malija. Waħda, my friend. Pray, just pray in the Holy Ghost a bit. Biex inti ngħidilkom din il-ġimgħa, ħan ngħidilkom xi ħaġa. Qed tpoġġi sa kemm ngħidiet tista' tpoġġi. Dil-ġimgħa l-mulej beda jgħidli dal-kliem u wettafer u l-Marjella l ġettejla. Il-mulej għalli dal-kliem għalli ftakar kif battek Malta. Issa, tħabbru x'raskom. I'm just Brother Gordon, I'm fine with it. Issa, għal-benefiċċju tiegħek, mhux għalija, għalija ma tagħmel defin. Bħala passer tagħkom, jiena l-passer tagħkom. Però bħala sejħa, hemm dilka profetika fuq ħajti. U nista' ngħidilkom li kull ma dejjem jorin il-mulej, dejjem seħħ. Dejjem seħħ. Dil-ġimgħa kelli ħafna kliem soprannaturali fuq nies dar il-fellowship. Bis-serdat ngħidilkom. And I want to tell you, hemm xi ħadd hemm persuna rajta li rajtek tikbi fuq is-soda tiegħek u tokrob bluġieħ. Mara. L-għadu attakkak. L-għadu qed jattakak. Minix ħansemmi ismek, imma jien naf minn int. L-għadu qed jattakak u għat attenta. Attenta msejħid fuq ħajtek, hemm doni fuq ħajtek, però l-għadu għamik temporanjament. Però għax qed ngħidu qed nirrilisa din il-kelma llum, il-grazzja tal-mulej llum ħata ħilsek. Għax il-mulej ħobbok, jħenna lik u ma qatax qalbu minnek. Halleluja. F'isem Ġesu Kristu. U anka dak kluġieħ li inti kont qed tokrob bih, f'isem Ġesu Kristu irċievi l-fejqan. Joseph Malija Brother, inti ħatkun magħrufa għal xi ħaġa differenti. Għax dieħel fi staġun fil-ħajja tiegħek inti fejn ħadd issorprendi ħafna nies.
ħadd issorprendi ħafna nies. Daw l-aħħar ġimgħatej inti għaddilek ħafna minn moħħok il-ħsieb mulej kif trid tużani. Jew mulej użani. Rigward mulej, minti trid qed tissejjaħ li għandek xi sejħa għalija, trid tużani mulej qaddis. U daw il-ġimgħatej dan il-ħsieb għaddilek ħafna minn moħħok lilek, għalkemm qabli ma tajtux ħafna importanza. Però għaddilek ħafna da ħsieb moħħok. Rigward mulej, minti qed tużani, għandek ħadd użani, u ma għalek lilek ħanġilek trasformazzjoni kbira fil-ħajja tiegħek. Bil-grazzja tiegħek u ħadd issorprendi ħafna nies madwarek. Ħansaqsik. Da vera għaddilek minn moħħok dak li? Iva. Vera, brada? Dal-ħsibiet ma kinux jgħaddulek ħafna, ma din il-ġimgħa jgħaddulek ħafna. Vera jew le? Għaddew ftit hija. Qabel kienu jgħaddulek dak ħsibiet? Le tam. Imma dal-ġimgħa jgħaddulek dak ħsibiet. Mhux vera. L-Ispirtu Talla lilek innotak. God has noticed you. And God, you have honored the Lord. Il-mulej, inti onorajt il-mulej. And God is going to do something powerful in your life. Do you receive that? Tirċivija? Iva. Amen. Hallelujah. Ismawni aħwa, dan il-klim il-mulej tajuli bil-grazzja tiegħu. This is supernatural church. This is a supernatural church. Din il-ġimgħa il-mulej tani persuna, infatti tlabt għal ħafna nies. Kien hemm nies li tlabtu anke kpejta għalihom. U kien hemm persuna partikolari qalli li kieku ma kienitx it-talb tiegħek dil-persuna meta. Jekk inti temmen li din il-Knisja verament minn Alla, imxi fil-biża tal-mulej fis-sens mhux titweru minnu, imxi sew quddiem il-mulej. Issa jekk inti ma temmenx din il-Knisja tal-Alla, waqqas għandek għalfejn tkun hawn. You're wasting your time. Però jekk temmen li din hija Knisja tal-Alla, then be aware that God is pastoring River of Love. Issa, tibżax Alla mhux kontra tiegħek, Alla huwa għalik, favorixxik. Amen? Halleluja. Gloria lil mulej. Skużani dbedda xej, imma aħna rridu l-Ispirtu Santu jopera sewwa. Amen? Imma intom qed taraw daw l-affarijiet iseħħu qudiem għajnejkom biex il-mulej jorikom b'konferma li Kristu huwa ħaj f'River of Love. Amen? Halleluja. Grazie mulej għadis. Thank you. Thank you, my dear brother. Thank you, my Lord. Meta Alla ħares lej Gideon, tafu Alla x'qal il-Gideon? L-ewwel net Alla Gideon kien wieħed mill-tribujiet ta' Iżrael u kien wieħed mill-liċkien. Imma meta Alla sejħ il-Gideon, ma sejħa li għallu int sib grazzja qoddimi bħalma qal il-Marija. U ma dik il-grazzja għajjem f'Gideon viżjoni ta' nazzjon. Meta inti tirċievi il-grazzja t'Alla, mhijiex bis-saħħa tiegħek. Intom kollha magħżulin minn Alla. Ħanejt xi ħaġa jekk ma tifhimiex għalissa ħallija fuq l-iskaffa. Imma dik-Knisja hija minn il-magħżula minn Alla. Dik-Knisja hija mibnija minn Kristu. U naħseb għandna biżżejjed evidenza mhux tal-lum biss ta' elenku ta' żmien. U allura Kristu ma ħajħalli xejn u lil ħadd ikisser il-Knisja tiegħu. Imma għodu attenti għax ovvjament bħad dawl in-nemus jiġi fejn id-dawl, issa jersaq ħafna jispiċċa jinħaraq. Ġifieri, aħna se nkunu Talla 100% u hekk għandna nkunu. Ma jfissirx imma l-għadu mhux ma jfissirx ma jipprovax jattakka. Imma għod attent li inti jew l-ebda wieħed minnkom ma jkun il-bib jew it-tieqa ta' dak. Amen? Għalhekk jiena dawn l-affarijiet jiena nħobb niċċajta bħalma tafu li nħobb niċċajta. Imma affarijiet Talla naħodhom bis-serjetà. Għax dawn affarijiet qaddisa tal-mulej aħwa, mhux ċajta. Qed tifhmu? Halleluja. Grazzi Ġesu. Jekk aħna mmorru
Rumani 5. Ejja, ħalli nispiċċaw b'dik. Qed tieħdu pjaċir? Grazzi Ġesu. Rumani 5. Issa jiena din ngħidha b'umiltà, bis-serjetà ngħidulkom. Number 1 ħaġa dejja bħalma qal Pawlu, jien dak li jien bil-grazzja t'Alla. Amen. Jiġifieri Gordon ma m'għamilx il-Gordon. Bħal ħadd minnkom għamel li intkom infuskom. Però jien dak li jien bil-grazzja t'Alla, bil-grazzja t'Alla jien dak li jien. Però bil-grazzja t'Alla dak li Alla jrid ninkun, ħankun diġà jien. Imma jekk inti tkun kapaċi tirċievi minn dan il-ministeru, minn din it-tip ta' dilka, inti tikber. Inti tissaqqaħ. U inti tiskopri u inti twettaq il-pjan ta' ħajtek. Għax nemmen fis-salt, nisimgħuni aħwa. Fis-saltna is-salvazzjoni tħollu torbot fuq Kristu biss. Imma l-pjan ta' ħajtek torbot 100% fejn inti konness. 100%. Qed tifhmuni? Fejn int konness fil-ġisem ta' Kristu, dik hemm torbot miegħek is-sejħa jew you fulfill it or you don't. Mhux qed nitkellem fuq rigward ta' salvazzjoni, jekk ovvjament jekk inti ta' Kristu, is-salvazzjoni hija siġillata. Amen? Halleluja. Fejtilkom biex imorru? Rumani kapitlu 5. Meta Alla kellem il-Abram u sejjaħlu fil-grazzja tiegħu għax iffavorih, għax qalu lill-Abram inti quddiem isid grazzja, qalu lill-Abram li inti quddiem isid favur, il-grazzja t'Alla fih għamlitu missier ta' nazzjonijiet. Ħansaqsikom, kemm hawn minnkom Alla sejħilkom biex tagħmlu affarijiet kbar u komdi kindergarten level. Komdi kindergarten level. Tkunx komdu aħwa. Fi sens komdu. Mistriħ fi Kristu, orrajt. Imma mbagħad rigward ta' x'għandna għandu għalik bi golozone. Xi tfisser golozone bil-Malti? Zaqqiq. Zaqqiq għall-affarijiet Alla. Amen imġewwaħ, għatejlu li għax biżżejjed għax għati daqsxejn mela Alla għandu xi budget. Halleluja. Ġifieri issa jħallihom fuq ħajtek, jekk hemm issa jħallihom fuq Donatella jew fuq Nawel. Iwettaq xin jew le, jiġri ma sax nieħu dak li hemm fuq Nawel, dak li hemm riserva ta' Nawel għal Nawel bissu. U Nawel qed jagħti rendi kont quddiem Alla għalih. Jekk wettqux jew le. Dak jgħidulu the judgment, mhux judgment, the white throne judgment, dak jgħidulu l-ġudizzju tal-Knisja. Issa li huma salvati, imma jdu jgħaddu kont kemm verament issa wettqu l-pjan tal-Alla f'ħajjithom. Amen. Romani 5. Romani 5, vers 15, isimgħuha. Thank you, Lord. L-erba kellna service ta' teaching style. Illum il-mulej jrid jopera bi-spiritu tal-grazzja, profezija u fejqan. Intom taf li kull ma tiġu għaw taraw id-doni joperaw tal-la kontinwament? Taf li taraw id-doni tal-la joperaw kontinwaw? Issa, tħallux li biss, għantom ukoll. Pero dejjem ħadmu d-doni biex tibnu l-Knisja. Il-moment id-doni għet ikisseru jfarrak, id-don tijak sar weapon li ħalli joqtol li l-ek nifsek. Amen? Romani 5 vers 15. Gloria li l-ek, Ġesu. Oh, halleluja. Vers 15. Imma d-don mhuwiex bħal ħtija, għax jekk permezz tal-ħtija waħdu mietet il-kotra, aktar u aktar issa l-grazzja ta' Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu. Vers 17. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak li wieħed li hu Ġesu Kristu, aktar u aktar dawk li jirċievu l-grazzja. Aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra. Aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja
Għat isaltnu fil-ħajja. Fil-ħajja. X'tagħmel il-grazzja? Is-sal, iġġelek is-saltan. Aħna msejħin biex insaltnu fuq id-dnub, fuq il-mart, fuq id-demonju, fuq il-glamijiet. Għaliex? Għax deret lilna il-grazzja fuq grazzja. Halleluja. Gloria lilek Ġesu. Gloria lilek mulej. Ejja nqumu mill-wifqa. Jekk inti tgħid li pastor jien għadni ma doqx din il-grazzja. Illum qed tisma' bil-grazzja tal-mulej. Il-mulej ħabbek u mhux għax inti kont tajjeb, imma xi huwa tajjeb. Iffavorixxik. Eżis aħwa. Titinsolvilkom ħafna problemi ta' żwieġ tagħkom għal dawk li mhix ħanejdilkom all idejkom jkollkom challenges bejn miż-żewġex nemmen għadna qatt ma ntqajt ma' żwieġ wieħed ma jkollhomx problemi jew challenges ħanejdu hekk. Trid titissolvi l-problemi ta' żwieġijiet tiegħek ta' bejn ir-raġel mara? Għatta ħin fil-grazzja tal-mulej. Għax minn dak li inti tirċievi, inti testendi. Meta iktar ma jiena nopera fil-grazzja, għalhekk il-mulej jgħidlek il-ħniena tirrenja tissupera il-ġudizzju. Għalhekk Alla ma jridx lill-Knisja l-aħwa. Ftakar li aħna għandna l-istess missier, ta'? Dak l-istess wieħed li inti tgħidlu Abba Missier, jiena ngħidlu Abba Missier. U ħafna aħwa minn flok jestendu grazzja, jestendu ġudizzju. U għalajdilhom jiena stendejt grazzja lejk, għaliex qed testendi ġudizzju lejk ħuk. Issa ma jfisirx li Alla ma jġudikax il-poplu tiegħu, għax il-Bibja tgħidilna li l-ġudizzju huwa fidej il-mulej. Imma jekk inti għandek problema taħfer, jekk għandek problema tħen, jekk għandek problema tinsa, għatta ħin fil-grazzja tal-mulej. And you will find it very easy to forgive, to walk in mercy, to be kind. Għax dak li inti kapaċi tagħmlu bil-grazzja. Fil-ktib ta' Filippin kapitlu 2 ma rajniex imma ħanejdilkom. Tgħidlek li hija l-grazzja tal-Alla topera fija li tgħinni nagħmel dak li rridi nagħmelu. Il-qawwa tal-Alla, il-ħniena tal-Alla, it-tjubija tal-Alla u l-qawwa tal-glorja tiegħu qed taħdem fija u titrasforma li ħajti. Għalhekk imbagħad meta nimxu fil-ġisem u tajru u nattakkaw xulxin, ġara l hemm, waqgħet mill-grazzja. U qed tgħix fil-ġisem. Għax il-grazzja hija tal-Ispirtu. Il-ġisem huwa tad-dnub. Baxxu rasna. Hallelujah. Qabdu jitfit, kulħadd jaqbad jitfit. Praise and worship team. Would you please come? Come, praise and worship team. Kora salamandria sonara salamandria sorobodasati. Kora ramandara. Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Spirit. Pray in the Holy Spirit. Qabdu jitfit, aħwa. Qabdu jitfit, tistħux qabdu jitfit. Solamandaria baba sonaria sa. Join hands in the corridors. Join hands in the Konnara salamandiria baba rodosso. Pray. Pray for yourself. Pray for your neighbor. On the one on the left, on the right. Hallelujah. Pray right now. Shokorana la mandare basso nara assai. Korana la mandare basso takai assai. Thank you for your grace. Give him praise right now. Ringrazzjawh tal-grazzja tiegħu. Ringrazzjawh li wara grazzja miegħek. Li mexa bil-grazzja miegħek. Hallelujah rabakadia bosso. Hallelujah. L-iskrittura tgħidilna skrittura oħra Tito kapitlu 3. Jew kapitlu 2 insejt le kapitlu 2. L-iskrittura tgħid hekk.
U feġġet il-grazzja. U l-grazzja għalmitni. Nejx ħajja għaddisa. Iġifieri, inti ma tistax tgħix ħajja għaddisa mingħajr il-grazzja. Hija l-grazzja talla li tallimni kif naġixxi maħija u naġixxi moħħti. Hija l-grazzja talla li tallimni kif nieħu kopera mal-pastor u mal-mara tiegħu jew mal-leaders u mal-mexxejja. U l-grazzja talla li tallimni li nħenn u nagħlaq għajn waħda u nitlob minflok niġġudika u nikkundanna u nattakka. Hija l-grazzja talla li tallimni numilja rasi u nissottometti. Hija l-grazzja għax inkella tiġi dittatura. Fis-saltna m'hemmx dittatura u fis-saltna hemm sottomissjoni għax hemm il-grazzja t'opera. Sottomissjoni għax hemm il-grazzja. Għax kieku jkollok dittaturi. Jekk ma tagħmilx hekk nagħtalek rasi. Fil-grazzja m'hemmx dittaturi. Fil-grazzja hemm jiena nara l-grara fil-grazzja ħalleluja u mil rasi. Halleluja. Nisa, intom ma l-irġil ta'kom, inti ma tminx rasek lej il-raġel tijak għax tibżajtik daqqa ta' pon, jek jamillek ek, mur reporta xlassa. Le, biex veru. Le, Alla number 1 ma jdik l-ebda daqqid. U t-tini tiħ ċans l-ewel u jahda. Sawa, imma irġil jek għal-għaz għadamlu jek, għadu attenti, għax il-min terfa jdek fuqek, hija bint Alla. U l-lum għala għajn wahda, u għada jiftaħum b'nejbera, u għatati. Imma, ir-nisa, imxi tmir rasek, għaxem il-grazzja tal-la taħdem fik. Raġel, inti tejn l-maratijak fid-djufijiet taħħa, għaxem il-grazzja tal-la taħdem fik. Il-grazzja tal-la jgħal-qawwa tal-la. Halleluja. Għajni talbu flimkien, missi għadis. Grazzi tal-imħabba kbira tijak. Grazzi tal-ħnina tijak. Grazzi tal-dem prezzjuż ta' Ġesu. Għax permess tal-dem inti ħsiltni mulej. Illum jiena aċċettat, il-favorit, maħbub, minnek għax jina sibt favur, sibt grazzja qudiemek. U jien dak li jien bil-grazzja tijak għal-glorja tijak. Użani mulej biex inkun strument tal-grazzja tijak. Għax mill-grazzja tijak jien irċivejt u fil-grazzja tijak jiena nammar u mill-abbondanza tal-grazzja tijak jiena nati għal-glorja tijak missi. Fissem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Għatu ċabċi bakbira l-mulej. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Holy.